L-4 fl-10 ta' filgħodu l-aħħar ċans għat-tesserati li jridu jirregolarizzaw il-pożizzjoni tagħhom biex ikunu jistgħu jivvotaw fl-elezzjoni ta' 3 ta' Ottubru għall-għażla ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar ġimgħat kienu eluf dawk li jagħmlu kuntatt mal-Partit Nazzjonalista b'kellim mal-Kummissjoni Elettorali jispjega li dan kien xhieda tal-interess li t-tesserati għandhom f'dan il-proċess demokratiku. F'dawn il-jiem, dawk eliġibbli se jkunu qed jirċievu ittra iffirmata miċ-chairperson tal-Kummissjoni Elettorali Peter Fenek. Din se tinkludi informazzjoni siwi għal votazzjoni fosthom f'liema post mit-18 disponibbli wieħed se jkun jista' jivvota. Fl-ittra hu spjegat li din meqjusa bħala dokument tal-votazzjoni għal daqstant wieħed irid jieħu lila u dokument uffiċjali ta' identifikazzjoni biex ikun jista' jingħata l-polza tal-vot. Minnaħa l-oħra fuq il-polza wieħed u mitlub jimmarka bis-salib ħdejn l-isem tal-kandidat li jixtieq li jkun elett bħala kap tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija jew Bernard Grek. Minn barra l-votazzjoni propja fit-3 ta' Ottubru, it-tesserati eliġibbli jistgħu jivvotaw f'waħda mill-ġranet tal-votazzjoni bikrija. Il-ġimgħa li ġej bejn is-6 u d-9 ta' filgħaxija, l-għada s-sibt bejn id-9 ta' filgħodu u s-6 ta' filgħaxija, il-ħamis 1 Ottubru u l-għada l-ġimgħa bejn is-6 u d-9 ta' filgħaxija. Is-sibt 3 ta' Ottubru il-votazzjoni bejn it-8 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar f'Malta u bejn it-8 ta' filgħodu u s-2 ta' wara nofsinhar f'Għawdex. L-intenzjoni hi li l-elezzjoni tispiċċa kmieni matul il-jum biex ma jdumx ma jibda l-proċess ta' rikonċiljazzjoni, is-sorting u l-att tal-voti. Il-Kummissjoni Elettorali tat ukoll l-opportunità lil dawk li għandhom problemi ta' mobilità jew jeħtieġu l-assistenza biex jivvotaw. Dawn huma mitluba jagħmlu kuntatt immedjatament mal-Kummissjoni biex ikunu jistgħu jivvotaw l-34 ta' Settembru bejn is-2 ta' wara nofsinhar u 8 ta' filgħaxija fid-Dar Ċentrali biss. Il-votazzjoni se tkun imqasma fuq diversi jiem biex ikunu rispettati restrizzjonijiet marbuta mal-coronavirus. Fil-fatt, il-Kummissjoni rat li f'kull post tal-votazzjoni ikunu osservati regolamenti tad distanza soċjali u anke dawk ta' iġene.